Tawlu madwar 1000 siġra indiġena bħala parti minn eżerċizzju ta' afforestazzjoni fl-aħraġ tal-Melliħa f'sit li jagħmel parti minn Natura 2000. Dan ħabru l-Ministru għall-Ambjent Aaron Farrugia fiż-żjara li jagħmel fuq is-sit. Huwa sostna li lant dan l-eżerċizzju huwa li tiġi restawrata art li tħalliet fl-istat ta' abbandun u jnaqqas l-eżjoni tal-ħamrija li tirriżulta minn tafiċ tal-ħamrija permezz tal-mixi u aċċess għall-karozzi. Għedin naraw nkomplu nħawlu ktar siġar, infakkar ukoll illi ħawilna l-fuq minn 22,000 siġra is-sena l-oħra. Da x-xogħol isib grazzi għall-Ambjent Malta u f'dan il-proġett ma' FKNK u aħna nkomplu naħdmu biex anki permezz ta' konsultazzjoni li qegħdin nagħmlu nagħtu postijiet lura lill-familji Maltin Waċin għar-rikreazzjoni. Dan juri biċ-ċar kemm aħna gvern mal-komunitajiet gvern għan-nies. L-intervent li qed isiru fuq medda ta' art ta' 5,000 metru kwadru fl-inħawi tar-ramla tat-torri u tal-irdum tal-Madonna jinkludu wkoll restawr ta' ħitan tas-sejjieħ, tneħħija ta' materjal bħal skart inħoloq minn barbecues illegali tal-ġebel u tneħħija ta' pjanti invażivi u mhux indiġeni bħal siġar tal-akaċja. Il-kellim għall-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK Lukas Mikallef spjega kif is-siġar huma ferm importanti biex inħadnu biodiversità b'saħħitha fl-habitat naturali. Il-Ministru sejjem jgħid li l-Gvern mixi lejn ippjanar iktar ħadrani, ekoloġiku u sostenibbli f'żoni rurali u urbani biex il-pubbliku ġenerali kollu spazji miftuħa iżjed sbieħ.